Illum il-ġimgħa l-ewwel ta' Mejju, festa ta' San Giuseppe Ħaddiem u bidu tax-xahar ta' Mejju, xahar iddedikat lil Madonna. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'din il-festa tal-lum nitolbu għall-ħaddiema kollha, b'mod speċjali dawk li qed joffru servizz essenzjali għal pajjiżna f'dan iż-żmien partikolari. Kif talab dalgħodu stess il-Papa Franċisku, nitolbu li l-ebda ħaddiem ma jonqos minn xogħlu, li kull ħaddiem jitħallas b'mod ġust u li jgawdi d-dinjità tax-xogħol kif ukoll is-sbuħija tal-ħin tal-mistrieħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Giuseppe Ħaddiem. Inħarsu lejn San Giuseppe u nitolbuh biex ikun dejjem ta' ispirazzjoni għalina f'ħajjitna u speċjalment illum għall-ħaddiema kollha. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-Qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li ħlaqt kollox intamilt għal bniedem il-liġi tax-xogħol, fiħnina tiegħek katina li bl-eżempju u l-ħarsin ta' San Giuseppe namlu dak li inti trid minna u niksbu l-ħlas li wettna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla qal: Nagħmlu l-bniedem skont ix-xbija tagħna bħalna biex jaħkem fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar, fuq l-annimali selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru mal-art. U Alla ħallaq l-bniedem skont ix-xbija tiegħu. Iva, skont ix-xbija ta' Alla ħalaqhom. U għamilhom raġel u mara. U berikhom Alla u qalilhom: Nislu u katru u mlew l-art u waħkmu fuqha. U sartnu fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tajr tal-ajru u fuq il-ħlejjaq kollha li jitkaxkru mal-art. U Alla qal: Ara, tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art kollha, u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dan kollu tajtulkom biex tieklu minnu. U lill-annimali kollha tal-art li tjur kollha tas-sema u l-kull ma jitkaxkar mal-art li fih nifs il-ħajja lilhom tajthom il-ħaxix aħdar kollu biex jieklu minnu. U hekk kien, u Alla ħares lejn kull ma għamel u ra li kollox kien sewwa ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U tlestew is-sema u l-art bit-tiżjin tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm il-biċċa xogħol li għamel u waqaf mill-ħidma tiegħu. U bierek Alla s-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu li kien għamel meta ħalaq kollox. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsorjali. Wetta x-xogħol idejna mulej. Xogħol idejna mulej. Qabel ma twiedu l-muntanji, qabel ma tniżlu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int, o Alla. Wetta xogħol idejna mulej. Intreġġa l-bniedem lejn it-trapp u tgħid, erġa' lura u lit l-bniedem. 1000 sena huma f'għajnejk bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Wetta xogħol idejna mulej. Għallimna ngħaddu jiem ħajjitna biex hekk nimxu b'mod għaqli. Dur lejna mulej, kemm se ddum? Ħenna l-qaddejja tiegħek. Wetta xogħol idejna mulej. Indiema malajr fit-tjieba tiegħek biex nifirħu netennew tul jiem kollha. Ħajjida remilek quddiem l-qaddej tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wetta xogħol idejna mulej. Alleluja. Imbierek il-mulej minn jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant ġibhom li bdew jgħidu minn kisbu dan il-għerf u dawn l-ġubijiet. Dan mhuwiex bin il-mastru Daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġakbu, Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin mela mnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru. U m'għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Dan mhuwiex bin il-mastru Daxxa. Hekk qalu in-nies wara li semgħu il-Ġesu li ġie Nażaret u semgħuh fis-sinagoga tagħhom. Kienu jafu li missieru mastru Daxxa u allura skantaw bl-erf li kellu. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' dan il-mastru Daxxa ta' Ġuseppi, illi kien il-missier potattiv ta' Ġesu u għex ħajja mill-aktar ordinarja, familja u xogħol. Kien jaf x'jiġifieri titħabat għax-xogħol u d-diffikultajiet li jġib miegħu x-xogħol u kien jaf ukoll is-sodisfazzjon tax-xogħol u li kien jaħdem fl-injam. Ma Ġuseppi huwa mastru Daxxa għaref. U l-għerf tiegħu mhux tant fit-tagħlim jew fl-qal, ma kien sibu kelma waħda li qal fl-Evanġelju, imma fix-xhieda tal-ħajja tiegħu, fl-eżempju ta' kif tgħix il-ħajja ordinarja. X'jallimna Ġuseppi għall-ħajja tagħna, speċjalment għall-ħajja tax-xogħol? Jallimna l-ewwel nett li bix-xogħol aħna nissieħbu ma' Alla fil-ħidma kreattiva tiegħu. Rajna fil-ktieb tal-Ġenesi
Kif meta Alla jaħlaq id-dinja jiddeskritta din il-ħidma tiegħu bħala xogħol propju. Alla qed jaħdem. U meta ħalaq lill-bniedem ġbija tiegħu rid isieħeb il-bniedem isieħeb lilna f'din il-ħidma kreattiva tiegħu. U għalhekk is-sejħa hija biex aħna bix-xogħol niżviluppaw il-kapaċitajiet li Alla tagħna dawn huma doni tiegħu u nistgħu nqeduhom imbagħad għas-servizz tal-oħrajn. Jallimna wkoll Giuseppe Mastrodaxxa li kull xogħol għandu id-dinjità tiegħu. Li ġej mill-fatt li min qed jaħdem huwa ġbija ta' Alla. U għalhekk mill-fatt li hu l-bniedem li qed jaħdem, kull xogħol, kull tip ta' xogħol għandu d-dinjità tiegħu u aħna għandna napprezzaw kull tip ta' xogħol. U għalhekk ħadd m'għandu jitkabbar. Kien ikollok pożizzjoni ta' responsabilità għandek tħares lejn ix-xogħol tal-oħrajn, mhux isek tħares l-isfel lejn l-oħrajn, imma tapprezza ix-xogħol tal-oħrajn. Ħansemmi kategorija partikolari ta' nies, dawk illi jiġbru l-iskart fit-toroq. Aħna għandna napprezzaw din il-ħidma, għandna narfu id-dinjità ta' dawn il-ħaddiema li jkun hemm min iħares isu b'mod dispreġġattiv li dat tip ta' xogħol. Kull xogħol huwa importanti, dak ix-xogħol huwa essenzjali ħafna. Dak huwa taġġid tas-soċjetà, aħna nuru l-apprezzament lejn dawn il-ħaddiema u magħhom lejn kull ħaddiem, lejn kull min qed jagħti sehmu fis-soċjetà. U ħaġa oħra li għallimna San Giuseppe hija kif naqdu flimkien il-familja u x-xogħol. Kien jgħallem is-sena ta' Mastrodaxxa anke lil Ġesu. Ma hu dejjem kien dedikat mod sħiħ għall-familja u x-xogħol jgħinu biex ikun dedikat għall-familja. Meta kellu bżonn jaf mix-xogħol u flimkien mal-familja ma' Marija u Giuseppe jaħarbu lejn l-Eġittu, għamel hekk mal-ewwel biex isalva l-ħajja tagħhom, dejjem stinka għall-familja. U l-mod kif ħadem kien tassew biex jaqgħad flimkien ix-xogħol għas-servizz tal-familja. Għalhekk illum nitolbu lil Giuseppe biex ikompli jkun ta' ispirazzjoni għalina l-koll u speċjalment għall-ħaddiema kollha. Nitolbu mod speċjali f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija għal dawk li tilfu x-xogħol, jew illi huma friskju li jitilfu x-xogħol, jew li tħarbat ix-xogħol tagħhom. Nitolbu wkoll għal dawk li għandhom ir-responsabbiltà tad-deċiżjonijiet fis-soċjetà fl-oqsma differenti tas-soċjetà u għalina l-koll biex dejjem inkunu ispirati tal-qasam tax-xogħol mill-valuri tal-solidarjetà, tal-ġustizzja soċjali u tar-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Irrisqu issa t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli x-xandar b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej.
Nitolbu għal morda kollha, speċjalment dawk li qegħdin f'qagħda kritika, u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtu s-servizz lil morda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħaddiema kollha biex jarfu San Giuseppe ikun ta' ispirazzjoni għalihom fil-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja u nħarsu il-ħajja bid-deċiżjonijiet li nieħdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem napprezzaw kull tip ta' xogħol u narfu wkoll nuru ir-rispett li id-dinjità ta' kull bniedem, li id-dinjità ta' kull ħaddiem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal saċerdoti u reliġjużi, nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet biex ikunu ħafna dak li jwieġbu għas-sejħa tiegħek għal ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej li ma jdunx ma jasal iż-żmien li aħna nittaqgħu fil-knejjes tagħna biex nisimgħu il-kelma tiegħek, niċċelebraw l-Ewkaristija u naqsmu l-imħabba tiegħek għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattant li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-qamlej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla għajn ta' kull ħniena ħares li dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe u fit-tieba tiegħek għatina li d-doni li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Fit-tifkira ta' San Giuseppe ħaddiem ir-raġel ġust li nttajtu barus il-Verġni Alla, il-qaddej fidilu għaqli li ntqedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier ħares il-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet.
Imbierek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawit. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo, mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna, kif ridna nitolbu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrinna dubietna bħalma naffru minn ħati għalina u la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoq li xi tidħol taħt is-saqaf tiegħi.
زديت بس كلمة واحدة روحي تكون فيا. Namlu tqarbina tax-xewqa billi ngħidu flimkien din it-talba. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċċo kontana nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nozzu l-imħabba li nturi mana u nejxu dejjem filena ta' paċi bla tmiem. Bi Kristus jidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr il-Alla.
Natu bidu għal dan ix-xahar ta' Mejju b'din it-talba għażiża ta' Rożarju, tolbu l-mulej biex dejjem nożżu din it-talba u ngħiduha kuljum, speċjalment dan ix-xahar ta' Mejju. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u qaf magħna glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għere l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrimna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma t-tarbtana dak li tujet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dobietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missieru lil-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna lik jisma t-tarbtana dak li tujet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dobietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma talbtana dak li tulet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erwe kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffirna dubietna bħalma nagħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta-nbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma talbtana dak li tulet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erwe kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nifku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Islima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdellin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawk dejjem jiddifuhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu smana. Kristu smana, Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattab tagħna, Missier eternalla. ħenna lina, Iben għala li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu għaddis alla. ħenna lina, Trinità għaddis alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xirba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om blateba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' dosija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħtana. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta l-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraċ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mill-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosario mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja ismana li tolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. biex ikun jiswaqilna dak li wedna Kristu. U Alla li ritt li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk li ma setgħux jingħaqdu magħna filgħodu. Ninformakom li nhar il-Ħadd li ġej jum il-vokazzjonijiet, l-Arċisqof Charles Cicluna ser jiċċelebra qudiesa bil-Malti fid-9:30 ta' filgħodu u qudiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-quddies ser jixxandar fuq TVM2 mill-kappella tal-vokazzjonijiet fl-iskola primarja tas-seminarju tal-Arċisqof f'Tal-Virtu. Biex iżommu ruħkom aġġornati dwar ix-xandiriet mill-Arċidjoċeżi ta' Malta, nistedinkom titlu fuq youtube.com, tfittxu Archdiocese of Malta u tafsu subscribe. Għada filgħaxija fuq YouTube tixxandar ukoll qudiesa għaż-żgħażagħ. Aktar informazzjoni fuq il-website www.knisja.mt. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi tal-li kontu magħna. Insellmilkom.